Viktor Dragomanski kien irrabjat għal Daniel Muka għaliex qal li qatel iż-żewġ vittmi mingħajr raġuni u rrovinalu ħajtu f'4 minuti. Xeddan l-Ispettur James Grech quddiem il-Maġistrat Joseph Mifsud kif bdiet il-kumpilazzjoni ta' Dragomanski mill-Maċedonja ta' fuq li qed jiġi akkużat bil-qtil ta' Dr. Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski f'Taslima. L-Ispettur Grech qal li Dragomanski kellu rabja kbira għal Muka u qallhom li l-Albanis qatel lill-koppja. Dragomanski qal lill-Pulizija li fit-18 ta' Wissu propju dakinhar tad-delitt u kien miexi bil-kelb f'Taslima meta Muka illi kien f'karozza Volkswagen Tiguan waqaf ħdejh u qallu illi kellhom biċċa xogħol għalih. Mingħajr ma kien jaf x'inhi din il-biċċa xogħol mar ma' Muka. X'inwasslu fit-triq loker Muka u rihom ir-residenza ta' Pandolfino li kienu se jwettqu s-serqa minnha. Kif Muka parkja l-karozza raħ pistola f'idu u Dragomanski wissieħ sabiex ma jużaħiex għal xejn b'xejn. Intqal li Dragomanski baqa' fil-karozza u ftit wara sema sparatura. Fim minnhom ma' viċinaħ Jesper Christensen u Dragomanski u d-Danis daħlu fir-residenza. Intqal li x'indaħlu hemmhekk Dragomanski lemaħ l-ewwel vittma lil Pandolfino jieħu l-aħħar nifsijiet mal-art. Telat taraġġ u sab it-tieni vittma lil Maciejowski mixħut mal-art. Dragomanski sab lil Muka fil-kamra tas-sodda u kif daħlu qalilhom biex jitilqu għax kienu lesti minn hemmhekk. Dragomanski qal lill-Ispettur James Grech li kien ixxukkjat meta ra li Muka qatel żewġ persuni u ma setax jiċċaqlaq iżda mbagħad lebbet il-barra. Dragomanski qal lill-Pulizija li Muka saq lejn il-parkeġġ tal-Gwardamanġa fejn Dragomanski għen lil Muka ineħħi n-numri ta' reġistrazzjoni tal-karozza. Dragomanski qal lill-Pulizija li hu daħal fir-residenza għax rid jaqlaq xi ħaġa tal-flus.